teologija nisranija tibda bil-prinċipju, javjament ovvjament nisranija, għax mm -hmm. tibda minn Ġesu Kristu. Sawa. Għiviri l-idea li... mm -hmm. i li l esperjenza ta' Kristu, u forse nitkelmu na' riktar za'jra fuq għadin, ili Kristu jisalva. Imma kif Kristu jisalva, għax Kristu kien imsallab u għam. Allura kif nafu li għallajħob? għaxħalla kien l li mut għalina. Iġbiri, il-sens ta' mħabba fit teologija nisranija jiri l-mħabba tati. Tati, tati l dan nifisa. Kif inti, id-deskrivejt l-esperienza tijak 103 deni, 40 matur oċ, ma t-tifla. l-mħabba tati. Imma mat l-mħabba u koll, inti t u koll, li mħabba. Ġifiri jem dak sensu kol. Li li mħabba jievejlibil u tirċivija. Ma kif il-fat li trċivija, kif torbot ma l-fat li għallaj hop. U il suppożizzjoni tijak li għallaj hop, hija mnisla mill-li nifhem interament mill-suppozizjoni li l-istoria li hemm fil-Bibja, l-istoria evangelika, hija fatwali. Bli xoħx t-kolmerġ. Ija, ħanerġomur l-għadah li konta t n esprime għabel. Jidik ħaġa li tolqotni fl-Istituto ta' teologija i li jem koerenza mm -hmm. f-persuni li jena nammira għall-intellet gbirtaħom. <laughs> li kolla kemmu ma daw bximotu manjira kellom din l-esperienza straordinarja ta' li jena t Right? U meta tasara tasara di l-esperienza i esperienza min lat minnom i ta paċi li tajnek biex tikber. Imma min lat li hija ija li tħossok meħlus, tħossok salvat, tħossok imfejja. U l-idea i li di l-esperienza ta ħelsin ija fil-persuna ta ġesu Kristu. Mm, fi realtà l-interessanti waraja din i li l-persuna li ktar pritka din, din, kim persuna li mal bnidem ġesu mal taqax. Imma mal taqa mal esperienza ta' ġesu Kristu xoċt, etni nitkellem għal San Paul. Yeah. Okay? Jidha l-famus karattru eh, Pawlu Saul, għax mm -hmm. dan anka bidda l-ismu, għax kellu esperienza għawija kellu din l-esperienza li imbidel b'mod radikali, li ħassu mfejja, whatever you, you, want to call it, meta kienem esperienza ta' Kristu il-xoċt, kien mit u kienem l-esperienza b'ximotu -si manjira li daw baqaw jemnu fil-prezenza tijaw, bat ovvjament jem l-istejjer tal-għawnien, ta etc. etc. Imma dejjem tibda mill-esperienza dik li għetni provanajt. U hija esperjenza. Mi, mi, mi Mill-esperjenza, di l-esperjenza straordinarja ta' xi ħaġa, ta' xi ħaġa li tbidlek. U mhux tbidlek għax ġabitek allar, tbidlek u ġabitek all-aħjar bħala persuna, li istess kif In inti kont qed l-esperjenza forsi iżgħar ma' tifla tiegħek. Imminti taf li inti mbdilt u sirt persuna aħjar. U tinduna li sirt persuna aħjar għax tkun kapaċi, per eżempju, tħobb iktar. Mm -hmm. Per eżempju, tagħmel sagrifiċċji kbar, Issa, l-idea hija wkoll biex nasal għal punt li di l-esperjenza ta' fejqan straordinarju ma tistax tiġi minn sempliċi bniedem, allora dan Ġesu ta' Nazaret ma setax kien sempliċi bniedem, din hija e teoloġija hekk hija proċess imbagħad razzjonali, loġiku, eccetera, eccetera. Imma tista' tiġi biss min Alla, Allora, l-ikbar problema teoloġika tal-knisja tal-bidu kienet kif dawn sa jispiegaw li dan il-bnidjum ġesu Kristu kienu koll alla. Għalix kien bil-fors alla? Kien bil-fors alla għax fl esperjenza tijaw em l-esperienza tal-fejqan, ta' salvazzjoni, eccetera, eccetera. U,

by for occasion, jek verament eżistix. U jekk u x-relevanti jek verament eżistix. Jek il-persuna. Il-persuna, ġesu Kristu. Li speċa mwilet Nazaret, u għanna del-biografija tijaw, u l-biografija tiegħu wasleta għal biex jieġim salla. Et nistaqsi li l-nifsi. Jistaj li Kristu mux vera eżista, imma huwa iktar veru minn li minn... Wa tiaw, so, tiaw, uh, ment, u veru fis sens tijaw. Sama, li l-figura tijaw minkejja illi forsi biologikament u materialment meżistix. U, dak kollu li aħna nitfaw f'Ġesu Kristu. The archetype. The archetype. U this messianic archetype yes. um, is so true. Which is why it echoed through the, the ages u għalfej. John Mallia, il huwa pratikament agnostiku, jett pittos mitlu speċa mandiċ koordinati speċifiċi religjuzi. Meta naħseb fil-figura fil, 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 uh, ta' Ġesu Kristu, jow nikteb dwar il-figura ta' Ġesu Kristu u kif tirrelata uh, ma' ħajti, inħos resonanza kbira. Mm -hmm. uh, inħos il-li fieħ, u uh, dismajt xaħtiħor jajda zgur, nsejt nimnekċer kien, li din li, l-idea illi għandek laqwa bnidem li sa jkun. Ta' għaxħat li jaffer l għati għaw, xaħat li għandu dil-kapacita tremenda li biħob u jkisser il-normi soċjali man l pesta Dan il-bnidem fantastiku, tiġilu l ħaġa possibbli U fil mument ta' l-ikbar uġieħ intensi għajt it's a very moving, it's powerful. Power, it's like one of the most powerful things you can think about. Jek verament bil edha ta' seb Issa, jekk dnaq il-bidem seħxi u le, jow kien il li poġġa bil edha u ġietu, għax nemmen u koll fl-ispirazzjoni bximu. Fl-ispirazzjoni ġietu din il-figura u kittibilna u għahna u rritnija, ma nafxek li jinsaqsik isma menti temmen li Kristofera Azista, ma nafxek li relevanti bħala mistoqsija, ma nafxek inti xlaħseb. Mela, <coughs> dinja mistoqsija interesanti ħafna li t Mela, laqatni ħafna ġesu eh, Kristo bħala arkitajp, unissu spetta li l-kontet tajt, forsi minan Jordan Peterson, smajta, ma nafx. Jina darba smajt lekċer ta' Jordan Peterson. Fejn għajda. Fejn kbira li din l-istoria ta' Ġesu Kristu, anka kiku Ġesu Kristu ma kienx jazisti, ta' anti arkitajpi li powerful li kważi ma tistax ma temminiex Arkitajpi li it moves us and it will move us in any case. U dik zgur, jina jina naħseb fil-realtà, memx għalfejt kun nisrani biex inti tkun moved Bl-idea ta' Ġesu Kristu. Nemxa fejn, l-eżempju ta' Gandhi, u tista' t ħafna eżempju ħrajn. Pero għannis rani ija importanti li Ġesu ta' Nazaret eżista, għax ija importanti li kienu kol b'nidem. Għax ija importanti ħafna li għalla tant ħabb d dinja li sar wieħed bħanna. Ġviri anka dik li għalla sar b'nidem li ċekken l lun nifsu u koll kif għalla juri li mħabba. Anka għax fil-kristjanizmu hemm dan is sens vera qawwi li l ħolqim minnu n-nifsu huwa tajjeb, jiġifieri hemm din l-idea konsistent imma konsistent kompletament li dak kollu li jagħmel Alla huwa tajjeb. Jiġifieri l-idea li alla, per pereżemp jew is-sens divin seħu l wissa sens trascendent huwa dark and light. Fil-Kristjaneżmu dik le, Fil-Kristjaneżmu Alla huwa tajja biss, Alla huwa mħabba full stop. Allura l-aġir kollu ta' Alla huwa mod kif tider, kif timmanifesta ruha di ta' Alla. U għalhekk importanti wkoll li Alla sar bniedem. Importanti li Alla fil-figura tal-Ispirtu Santu, fil-tila persona ta' Trinità tal-Ispirtu Santu, jibqa' magħna. Ġviri, fil realtà fil-Kristjaneżmu it is not simply a question Alla sar bniedem imbagħad Ġi, eħx, għamel affarit straordinarji, għatluħ, bitruħ, għam mar, le, l-istoria ma ta' għafxem, imbat l-istoria tkompli l-Ispirtu Santu, t persona ta' Trinità. Il-sens ta' Trinità fil kristjanizmu ja' kruċali, jibqa' mana, ġviri Alla jibqa' mana, il-prezenza Alla tibqa' mana, tibqa' mana fil-dinja kullimkien, so the world is permeated by love.